Il-ġimgħa wara nofsinhar il-mexxej Laburista Joseph Muscat indirizza laqgħa speċjali tal-Kunsill tal-General Workers Union. Joseph Muscat qal li rridu mmorru quddiem il-poplu b'affarijiet li konxi li gvern ġdid jista' jwettaq fuq medda ta' 5 snin. Qal il-programm elettorali tal-Partit Laburista jista' jitwettaq. Waqt id-diskors tiegħu il-mexxej Laburista ħabbar proposta oħra tal-Partit Laburista li l-korpi dixxiplinati jingħataw id-dritt li jissieħbu f'unions tal-għażla tagħhom mingħajr dritt tal-istrajk. Proposta għal Joseph Muscat li hija differenti mit-tentattiv li jagħmel dan il-gvern. Li s-soldati, l-pulizija, civil protection, korpi kollha dixxiplinati ħajnataw id-dritt illi jażlu huma f'liema union jissibħu kif isir f'kull pajjiż Ewropew. Għalhekk jingħataw id-dritt ta' sħubija fi trade union tal-għażla tagħhom, ovvjament mingħajr id-dritt ta' strike. Qal li dan huwa kapitlu ġdid u importanti fil-qasam ta' trade unions ta' pajjiżna. Il-mexxej Laburista riafferma l-impenn lejn il-ħaddiema tal-IPSL, ħaddiema li kienu f'kumpaniji oħra u li tul is-snin dawn żarmaw u issa jinsabu ma' din il-kumpanija. Ħaddiema li ilhom diversi snin bil-paga iffriżata. L-impenn tagħna huwa illi ikonna collective agreement għal ħaddiema tal-IPSL ħalli huma wkoll bħal ħaddiema l-oħra pubbliċi ikunu jistgħu javanzaw fil-ħidma tagħhom. Joseph Muscat qal li sa issa il-Partit Laburista ħareġ mal-mitt proposta minn dik li hija roadmap li jsegwi gvern ġdid għal 5 snin li ġejjin. Tkellem dwar proposti li l-Partit Laburista ħab suġġerimenti li saru minn diversi unions u inkludihom fil-programm elettorali tiegħu. Ewlenija fosthom il-proposta tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Qal li kienu l-General Workers Union u l-Forum Unions Maltin li ħadmu bla qiegħda biex il-kwistjoni tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma ma tmutx. Joseph Muscat qal li l-General Workers Union flimkien mal-Caritas kienu kruċjali biex qajmu kuxjenza fil-pajjiż fuq ix-xogħol prekarju. Irriafferma l-proposta li taħt gvern ġdid, kumpaniji u istituzzjonijiet li jużaw prattiċi ta' prekarjat mhux se jkunu eleġibbli għal kuntratti pubbliċi. Il-mexxej Laburista qal li f'pajjiżna għandna trade unions responsabbli li għalihom l-azzjonijiet industrijali huma l-aħħar rikors. Wara x-xewqa li gvern ġdid ikollu relazzjoni ħafna aħjar mal-unions kollha f'pajjiżna. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb qal li l-Partit Laburista diġà laqa diversi proposti li għamlet il-General Workers Union. Tony Zarb appella lil politiċi biex ikunu onesti mal-poplu u qal li min jitħaq bil-poplu ma jistax jippretendi illi jigverna. Sa dan it-tant qabel il-laqa it-tmexxija tal-Partit Laburista iltaqet ma' tmexxija tal-General Workers Union.